8 miljun euro, 5 minnhom minn fondi Ewropej u 3 l-oħra minn fondi nazzjonali. Dan huwa l-ammont li qed jiġi investit fl-istudenti sabiex ikomplu bl-istudji tagħhom. B'kollox tnedew 6 skemi ta' boros ta' studju immirati għal setturi differenti. Fosthom hemm il-Malta Art Scholarship Scheme, immirata l-artisti li jixtiequ jitramu fuq l-arti espressa. F'din l-iskema ser ikun hemm korsijiet miftuħa l-applikanti minn 11-il sena meqjusa bħala training programs, kif ukoll korsijiet akademiċi li jwasslu sa diploma MQF Level 5 u anke dottorat. Hemm ukoll il-Malta Sport Scholarship Scheme, immirata lejn atleti stabiliti li jridu jtejbu l-prestazzjoni tagħhom, kif ukoll lejn dawk l-istudenti li jridu jkomplu jistudjaw fuq korsijiet akademiċi bi speċjalizzazzjoni fl-isport. L-iskema Live the Language tipprovda liż-żgħażagħ il-possibilità li jsegwu taħriġ fil-lingwi fil-pajjiż rispettiv, filwaqt li tippromovi l-apprezzament tal-lingwi barranin. L-iskema TESS hija mmirata għal studji ffukati fuq korsijiet ta' Masters u PhD minn fondi nazzjonali. L-Endeavour 2 mill-Fond Soċjali Ewropew Plus tħares lejn studji akademiċi ta' Masters u PhD, waqt li Reach High 2 tippromovi programmi ta' riċerka f'livell ta' postdottorat. Ir-regoli ħajkunu diġà fuq il-website biex dak li jkun jista' jipprepara id-dokumenti meħtieġa li jrid jemes mal-applikazzjoni. Meta tagħlaq l-applikazzjoni mbagħad flimkien mal-board nivvettjaw l-applikazzjonijiet u eventwalment inkunu nistgħu nsejħulkom għall-interviews. Il-Ministru tal-Edukazzjoni Clifton Grima qal li fi snin riċenti permezz tal-boros ta' studju sar investimenti li laħaq aktar minn 36 miljun euro għal li dan huwa xhieda tal-messaġġ tal-Gvern li jkompli jinvesti fl-istudenti Maltin u Għawċin. Qal li l-iskemi huma miftuħa l kulħadd u ħeġġeġ lill-istudenti eliġibbli biex japplikaw għal opportunitajiet ġodda ta' tagħlim.